Fjum il-miliet il-ġimgħa wara nofsinhar ġim xandar fuq Net Television programm speċjali għal dan il-jum wisqal qalb il-Maltin u l-Awċin. Programm irrekordjat ftit tal-jemilu fejn ma' Sinjura Anne-Marie Grech, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech laqa' 5 tfal fl-uffiċċju tiegħu sabiex flimkien mat telespettaturi jiskopru aktar dwar ħajjet il-koppja li llum ċertament daħlet f'qalb eluf ta' Maltin u Awċin. Għal dan il-programm Bernard Grech dawwar l-uffiċċju tiegħu f'ambjent mhux tas-soltu bit-tfal jaqsmu l-idejat tagħhom kif ukoll iwettqu domandi kurjużi lil Bernard u Anne-Marie. Tul dan il-programm preżentat minn Marka Zoppardi ħarġu diversi kurżitajiet fosthom ir-rutina tal-familja Grech. Bernard Grech flimkien ma' Anne-Marie li hija wkoll għalliema tkellmu dwar l-importanza tal-edukazzjoni u aktar minn hekk dwar il-ħtieġa li wliedna jingħataw l-għodod kollha neċessarji sabiex jissuktaw fl-istudji tagħhom b'mod aktar interessanti. X'in nixtieq illi l-edukazzjoni l-iskejjel tagħna nagħmluhom iktar interessanti biex nitgħallmu l-informazzjoni ssir parti minnha ma mhux bil-fors irridu nqogħdu nistudjaw għall-eżami. U allura anke hawnhekk nixtiequ nagħmlu bidla. Il-koppja spjegat li fil-bidu tas-sena 2020 ċertament żgur li qatt ma mmaġinaw li kienu se jtemmuha Bernard Grech kap tal-Partit Nazzjonalista, madankollu insistew li fil-ħajja trid tkun lesta l kollox. L-importanti huwa illi kif dejjem qed l-tfal illi inti tkun ippreparat bħall-scouts u ready u x'veru. U jekk tiġi opportunità inti u tħoss li tista' jew għandek toħodha ma tħares lura u toħodha. Dan fil-waqt li ma naqsux domandi aktar ħfief fosthom dwar jekk irabbux xi annimali d-dar li ma huwa l-ikel favorit tal-miliet tagħhom, kif ukoll li ma supereroj l-aktar li joġobhom. Bernard u Anne-Marie jisqu li s-supereroj mhux biss jinsabu fil-films iżda l-ġenituri, nanniet u dawk il-frontliners kollha huma dawk l-eroj reali li mingħajr mant imorru x-xogħol, partikolarment f'dawn ix-xhur tal-pandemija. Fil-verità nistgħu nkunu superheroes ukoll, Għaw daddies li huma superheroes, għaw ommijiet li huma superheroes ukoll, għax dejjem jaħdmu d-dar, jaħdmu barra, jilaħqu ma' kollox. Għaw nanniet li huma superheroes, għaw teachers u nurses bħalissa u tobba li huma superheroes, imna li jkunu huma. Tajjeb naħsbu fihom ukoll għax dawn huma superheroes ta' żmienna. Bernard Grech sostna li x-xewqa tiegħu għas-sena l-ġdida ili kulħadd ikun f'saħħtu. X'inhi x-xewqa tagħkom għas-sena 2021? Jiena naħseb illi l-isbaħ xewqa li jista' jkollna huwa illi l-koll nkunu b'saħħitna. Li dan il-poplu jkun b'saħħtu u li jekk Alla jrid kulħadd jerġa' jsib il-ħajja tiegħu u jirnexxielu wkoll jingħaqad mal-eżiż tiegħu illi kellu jiċċaħħad minnhom matul is-sena li għaddiet.